Via Sagra. Flimkien mal-għaqda dilettanti ġimgħa kbira Għawdex. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Id-disa stazzjon. Ġesu jaqa' it-tielet darba. Nadurawk o Ġesu umberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Fuq il-għolja Ġesu sejjer ħalli jmut fuq is-salib u lil-ħatja il-koll jeħlishom minn kull qajb, minn kull tiġrib. U għal dan il-ħsieb hekk nobli, dan Ġesu jidher kommoss. U waqt illi fl-art jitgerbeb, il-mewt qrib qiegħed iħoss. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mill-mlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missieru lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu, mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina.